tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. B'isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-quddisa ħuti u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Mulej Alla tagħna tina nqimu lilek bruħna kollha u nħobbu lil kulħadd b'imħabba spiritwali. Bibni Ġesu Kristu Sidna li għallam jekk jiexu jisaltan, flimkien ma l-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Littra lill-Lut. Ħuti, ħatibqa' magħkom l-imħabba tal-aħwa. Tinsewx tilqaw lil-barranin. Minħabba fekk xi wħud laqgħu l-anġli bla ma kienu jafu. Ftakru f'dawk li huma fil-ħabs, daqs li kieku kontu fil-ħabs magħhom. Ftakru wkoll f'dawk li qegħdin ikasbruhom, daqs li kieku qegħdin ikasbru lilkom f'ġisimkom. Ħalli jkun iż-żwieġ tagħkom miżmum fil-ġieħ minn kulħadd u bis-sodda ta' żwieġ bla tinġis, għax Alla qatt jagħmel ħaq miż-żinja u mill-adulteri. Tkunux mogħtija għar-rejba tal-flus, kunu kuntenti b'dak li għandkom, għax Alla stess qal: Jien m'iniex se nħallik, anqas nitilqek. Għalhekk nistgħu ngħidu b'qalbna qawwija: Il-mulej l-għajnuna tiegħi, jien ma nibżax, x'jista' jagħmel lill-bniedem. Ftakru f'dawk li jmexxukom, dawk li jwaslulkom il-kelma ta' Alla. Aħsbu fuq it-tmiem ta' ħajjithom, imxu fuq l-eżempju tal-fidi tagħhom. Ġesu Kristu u dak li kien fl-imoddi issa u għal dejjem. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr l-Alla. Ngħidu flimkien: il-mulej id-dawl bis-salvazzjoni tiegħi. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Il-mulej id-dawl bis-salvazzjoni tiegħi. Minn min għandi nibża? Il-mulej u l-ken tiegħi quddiem min għandi nitwerwer? Flimkien: il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Imqar jekk eżerċtu jqum għalija, xejn ma tibża qalbi. Imqar jekk gwerra tqum kontrija, jien nibqa' qalbi qawwija. Flimkien: il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Għax hu jaħbini fl-għarix tiegħu meta nsib ruħi fil-għawġ. Jistorni fis-satta ta' daru fuq blata floli jqedni. Flimkien: il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Jiena wiċċek infittex mulej, la taħbix biċċek minni, la twarrabx blerra l-qaddej tiegħek, int l-għajnuna tiegħi, tħallinix u titlaqnix. Flimkien: il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi.
dawk li jisemaw il-kelma b'qalb tajba u sinċira u jagħmlu l-frott billi jżommu sħiħ. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien is-Sultan Erodi sema b'Ġesu għax ismu kien sar magħruf u xi wħud bdew jgħidu Ġwanni l-Battista qam mill-imwiet minħabba fekk li s-setat tal-mirakli qegħdin jaħdmu fih. Imma oħrajn bdew jgħidu dan Elija u oħrajn profeta bħal wieħed mill-profeti l-oħra. Iżda Erodi meta sema bih qal Ġwanni l-Battista li jien tajtlu rasu u qam il-mewt. Għax kien Erodi stess li bat jarresta lil Ġwanni u qaflu fil-ħabs minħabba Erodja mart ħuħ Filippu billi kien iżewwiġa hu. Għax Ġwanni li l-Erodi kien jgħidlu ma tistax iżomma int il-mara ta' ħuk. Għalhekk Erodja saret tobodu u kienet trid toqtlu imma ma kienx tista'. Għax Erodi li kien jaf x'raġel tajjeb u qaddis kien Ġwanni kien jibża minnu u kien iħarsu mill-lawġ u kien ħobb joqgħod jisimgħu għad li kien jibqa' mħasseb ħafna wara li jisimgħu. Mela wasal jum tajjeb meta Erodi għalaq sninu u għamel ikla lill-kbarat tiegħu lill-fizzjali l-għolja u lill-aqwa nies tal-Galilija. Bint Erodja daħlet tisfen u oġbot lil Erodi u lil mistednin tiegħu. Is-Sultan qal lit-tfajla itlobni kull ma trid u jien nagħtik kull ma titlobni. U qalilha ħalfilha titlobni x'titlobni kollox nagħtik imqarr nofs is-saltna tiegħi. Dik ħarġet u marret tistaqsi lill-omma tgħid x'nitolbu. Ras Ġwanni l-Battista u ġbita dik. Malaj reġgħet daħlet taġġel quddiem is-Sultan talbitu qatlu irridek issa stess tagħtini ras Ġwanni l-Battista fuq platt. Tnikket għall-aħħar is-Sultan iżda minħabba l-ġurament u l-mistednin ma rridx jerġa' lura mill-kelma li ta'. Malajr is-Sultan bat soldat minn ta' madwaru u ordnalu li jġibu rasu. Dak mar u qatalu rasu fil-ħabs. Imbagħad ġibha fuq platt u tali tfajla u tfajla marrettata lill-omma. Meta d-dixxiepli tiegħu semgħu b'dan, ħadu l-ġisem tiegħu u difnuh ġo qabar. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. B'din il-ġrajja hekk kera u makabra tal-qtil ta' Ġwanni l-Battista hemm konċentrazzjoni ta' ħażen. Dnub iwassal għal ieħor. U fil-qalba tagħha hemm id-disprezz lejn il-ħajja umana illi tiddependi biss min għandu l-poter. Ħanħarsu ftit lejn din il-konċentrazzjoni ta' ħażen li naraw hawnhekk. Jekk naraw il-Erodi dan kien bniedem li kellu il-poter imma kien bniedem dajjef. Fil-fatt lil Ġwanni l-Battista tefgħu il-ħabs. Illa li Ġwanni kien jgħidlu ma tistax iżomma int lil Erodja li kienet il-mara ta' ħuh. Imma fil-waqt li hu lil Ġwanni kien jipprova jħarsu mill-lawġ jgħidilna l-Evanġelju u kien iħobb anki jisimgħu kellu qisu din l-ammirazzjoni lejh fl-istess waqt. Imma minħabba
din il-mara li kienet miegħu Erodja mhux biss ma enux lil Ġwanni imma fl-aħħar ċeda wkoll għax-xewqa tagħha u qatlu. Kien bniedem dajjef li jċedi għal pressjoni anki jekk jaf illi mhux sew. Ħarsu ftit lejn Erodja, din il-mara li kienet qiegħda miegħu. Li din l-Evanġelu jgħid lil Ġwanni l-Battista ma kienx taħmlu, saret tobodu u kienet trid toqtlu. Ma sabitx iċ-ċans, imma mbagħad ġiet darba minnhom ix-xoqa f'moxta il għaliex binta ħarġet tisfen u tant oġbot il-Erodi li qalilha li kollu li tixtieq anki nofs is-saltna tiegħu. U meta din binta staqsiet l-Erodja għatilha jtolbu ras Ġwanni l-Battista. Ara kif il-ħdura ħarġet fl-ar tagħha. Mhux biss ridet toqtlu il-Ġwanni l-Battista, imma ridet li jaqtawlu rasu. Il għaliex binaw kienet ħirġa il-kelma ta' Ġwanni l-Battista li lila u li l-Erodi jgħidilhom ma tgħixu ħażin. U allura ridet telimina biex aktar ma tisma' lilu jgħid hekk u biex minn għalija ittemma l-kollox il-ħajja u t-tifkira ta' Ġwanni l-Battista. Ara kif il-mibeda twassal għall-ara affarijiet. U meta naraw it-tnejn li huma Erodi u Erodja, nindunaw kemm m'hemmx valur għal ħajja tal-bniedem, kif il-ħajja tal-bniedem tiddependi għalihom u anki għal diversi nies dak iż-żmien minn minnu qawwi. Erodi kien lest iżomm kelmtu u ma jmurx kontra l-kelma li ta'. Imma fl-istess waqt kien lest ukoll li joqtol. Mela l-kelma tiswa u l-ħajja ta' bniedem ma tiswix. U għalhekk minnhom aħna nitalmu noqogħdu attenti ħafna għall-mibeda għax jekk tbejjed f'qalbna tista' twassalna l-mibeda għal ħażen fuq ħażen. Ma wkoll nitalmu kif aħna dejjem inħarsu u nozzu il-ħajja tagħna u tal-oħrajn, il-ħajja umana f'kull waqt tagħha. Qalb din il-konċentrazzjoni ta' ħażen hemm id-dawl jiddi fid-dlam. Għax hemm din ix-xhieda sabiħa ta' Ġwanni l-Battista, dal-bniedem li kellu l-missjoni li jipprepara lin-nies għall-miġja ta' Ġesu. U qiegħda din il-missjoni b'fedeltà, bil-kuraġġ, bla biża', kien jitkellem ċar u kien lest li jbati għal dak li hu sewwa. Ara kemm hi xhieda sabiħa qalb dal-ħażen kollu li naraw f'dan ir-rakkont ix-xhieda ta' Ġwanni l-Battista. U għalhekk illum nitolbu l-mulej. L-ewwel nett inieħdu l-eżempju ta' Ġwanni l-Battista. Naqdu il-missjoni li jagħtina kull wieħed waħda minnha b'fedeltà, b'lealtà. Nagħtu xhieda tal-fidi tagħna, inkunu lesti wkoll li nbagħtu għal dak li hu sewwa u nitolbu l-mulej ukoll jeħlisna mill-ħażen, speċjalment mill-mibeda u jgħinna biex għalina il-ħajja tkun dejjem għażiża u nozzu il-ħajja bl-imħabba.
Resqu issa it-talbiet tagħna lil-Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek għejna biex tkompli ix-xandar il-kelma tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Għatina l-grazzja mulej tal-fedeltà. Il-fedeltà lejk u lejn dak li inti titlob minna u għejna biex nkunu lesti nbatu għal dak li hu sewwa nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal-morda kollha fid-djar tagħhom jew fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta. Nitolbuk ukoll dawk li qegħdin jagħtu s-servizz lill-morda bħat-tobba, bħall-infermiera, bħan-nies kollha li jaħdmu anki fl-istituzzjonijiet biex inti tgħinhom ħalli jagħtu dan is-servizz b'dedikazzjoni b'impenn nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-Papa Franġisku ftit tal-ħin ieħor se jtemm il-żjara tiegħu fir-Repubblika Demokratika tal-Kongo u imbagħad imur South Sudan. Nitolbu biex dan il-vjaġġ apostoliku li l-Papa qed jagħmel iħalli ħafna ġid spiritwali u jgħin ħafna wkoll għal paċi f'dan ir-reġjun nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal daw kollha li qegħdin waħedhom jew li jħossuhom waħedhom u li jeħtieġu l-appoġġ u s-solidarjetà fil-ħajja tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu biex aħna dejjem inħarsu u nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem speċjalment f'dawn l-aħħar jiem biex inti tilaqħhom fih ħdanek u tagħti l-faraġ il-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattalb li qed nagħmlullek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuqti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Fuq l-artal tiegħek mulej aħna l-qaddejja tiegħek qedna l-offerti tagħna fi ħnina tiegħek ilqaħħom u għamilhom is-sakrament tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. Fidi ħajja nistqarru l-qawmin tiegħu. U b'tamma sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġi kollha nfaħru kuntennulek bla qiegħda. Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smewiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija.
Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sijinata biex mir-rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, taħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla mis-sili tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iw nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal ulied tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, għaddaħanniex fit-tiġrib, izdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu il-paċi lil xulxin. ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja, ħin jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej int qawwejtna bid-don tal-fidwa tagħna. Amen nitolbuk li b'din l-għajnuna s-salvazzjoni tagħna nissaħħu dejjem fil-fidi vera. Bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħar lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-għanaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nofru dan il-Rożarju l-lum għal Papa Franġisku biex il-mulej għatih l-għajnuna, speċjalment fil-vjaġġ apostoliku li qed jagħmel fir-Repubblika Demokratika tal-Kongo u fis-South Sudan. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna ejna u jaqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissimo Rina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern, ħuġġena l-erwieħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija, meta Sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort ta' Ġetsemani u wereq l-għaraq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-art.
ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħa tjalina u la daħanix fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa berek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa berek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa berek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa berek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa berek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa berek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa berek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa berek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa berek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa berek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Gloria lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu bissaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima Urina l-inti omna, għalik jisma tal-btana ta' kitwilet għalina rrit ikun bnidem bħanna, u Ġesu għaffrinna d-dobietna ħarisna minnar tal-infern, hu ġenera u kolla u id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tijak. Nikkonsidraw fit-tini misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missinna l-inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif fis-sema ekda fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, għafrina d-nubietna bħalma naħfru l-minuħa tjalina u la daħanix fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa berek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa berek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa berek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa berek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa berek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa berek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa berek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa berek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa berek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa berek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen.
Gloria lil-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu wissaw dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima orina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna d-dubitna ħarisna minna tal-infern. Hu ġenera l-wih kollha u jien dawk li l-iktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tat-tbatija meta Sir Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum, għafrina d-dubietna bħalma nafru l-minuħa tiegħalina. U la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lil-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu wissaw dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima orina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna d-dubitna ħarisna minna tal-infern. Hu ġenera l-wih kollha u jien dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misteru tat-tbatija meta Sir Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum, għafirna d-dubietna bħalma nafru l-minuħa tiegħalina u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim Malik Marija, bi grazia mimlija l-mulejmija kibberkinti fost n-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim Malik Marija, bi grazia mimlija l-mulejmija kibberkinti fost n-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim Malik Marija, bi grazia mimlija l-mulejmija kibberkinti fost n-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu wissaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissimo orina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet arina rrit ikun bnidem bħanna u Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna minna tal-infern. Ħuġġana l-weħ kolla u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħamlis misteru ta' tbatija meta sija Ġesu Kristu kien mislu fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għafirna d-dubietna bħalma naħfru li minuħa tjalina. U la daħanix fi tiġrib iżda l-isna mid-deni, amen. Slim Malik Marija, bi grazia mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim Malik Marija, bi grazia mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim Malik Marija, bi grazia mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim Malik Marija, bi grazia mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim Malik Marija, bi grazia mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim Malik Marija, bi grazia mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim Malik Marija, bi grazia mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim Malik Marija, bi grazia mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim Malik Marija, bi grazia mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim Malik Marija, bi grazia mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu wissaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissimo orina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet arina rrit ikun bnidem bħanna u Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna minna tal-infern. Ħuġġana l-weħ kolla u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slim Malik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana Slim Malik. Lilek inajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibku norfqu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna. Dawwa lejna dak lajnin tiegħek tal-ħnina, urina, wara dan t-turufnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek. Oħanina, opija u ħelwa, Verġni Marija. Skont il-ferma tal-Papa missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobża ta' kuljum atina llum, aħfirna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħa tjalina. U la daħanix fi tiġrib iżda l-isna mid-deni, amen. Slim Malik Marija, bi grazia mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen.
Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. كيف كان من البدو والسو دايم ويبقى الدايم تا دايم آمين. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. الدار تا دايم يدريلهم. Jistrieħu ma fil-paċi. آمين. Mulej ħnina. مولاي هنينا. Kristu ħnina. كريستو هنينا. Mulej ħnina. مولاي هنينا. Kristu ismana. كريستو اسمانا. Kristu l-qattal btana. كريستو القتل بتاعنا. Missier eternalla. هنا لينا. Iben Alla li fdejt id-dinja. هنا لينا. Spiritu qaddis Alla. هنا لينا. Trinita qaddisa Alla wieħed. هنا لينا. Imqazza Marija. اطلب علينا. Imqazza Om Alla. اطلب علينا. Imqazza xebba ta' xbejbiet. اطلب علينا. Om ta' Kristu. اطلب علينا. Om il-Knisja. اطلب علينا. Om tal-ħnina. اطلب علينا. Om tal-grazzja ta' Alla. اطلب علينا. Om muxebba. اطلب علينا. Om it-tama. اطلب علينا. Om liżjed safja. اطلب علينا. Om liżjed nadifa. اطلب علينا. Om bla teba. اطلب علينا. Om li tistħoq l-imħabba. اطلب علينا. Om tal-aġeb. اطلب علينا. Om tal-parir it-tajjeb. اطلب علينا. Om ta' min ħalaqna. اطلب علينا. Om ta' min salvana. اطلب علينا. Xebba kollu kaqal. اطلب علينا. Xebba li tistħoq kull qima. اطلب علينا. Xebba li tistħoq kull foħrija. اطلب علينا. Xebba kollok seta. اطلب علينا. Xebba kollok ħnina. اطلب علينا. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. اطلب علينا. Mera ta' qdusija. اطلب علينا. Tron tal-erf. اطلب علينا. Bidu tal-ferħ tagħna. اطلب علينا. Amara tal-Ispiritu Santu. اطلب علينا. Amara ta' kull grazzja. اطلب علينا. Amara ta' kull tieba. اطلب علينا. Warda mistika. اطلب علينا. Torri ta' David. اطلب علينا. Torri ta' lavorju. اطلب علينا. Dar ta' deb. اطلب علينا. Arka ta' rabta l-ġdida. اطلب علينا. Bib ta' sema. اطلب علينا. Kewba ta' filodu. اطلب علينا. Seħħa tal-morda. اطلب علينا. Kien tal-midinbin. اطلب علينا. Faraġ tal-migranti. اطلب علينا. Faraġ tal-imniktin. اطلب علينا. Għajnuna tal-insara. اطلب علينا. Sultana tal-anġli. اطلب علينا. Sultana tal-patriarki. اطلب علينا. Sultana tal-profeti. اطلب علينا. Sultana tal-apostli. اطلب علينا. Sultana tal-martri. اطلب علينا. Sultana tal-konfessuri. اطلب علينا. Sultana tal-verġni. اطلب علينا. Sultana tal-qaddisin kollha. اطلب علينا. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. اطلب علينا. Sultana mtella s-sema. اطلب علينا. Sultana tal-Rosario mqaddes. اطلب علينا. Sultana tal-familja. اطلب علينا. Sultana tal-paċi. اطلب علينا. Ħaruf talla li tneħħi drobiet tad-dinja. أحفرنا نطلبوك ملاي. Ħaruf talla li tneħħi drobiet tad-dinja. اسمعنا نطلبوك ملاي. Ħaruf talla li tneħħi drobiet tad-dinja. هنا لينا. Itlob għalina qaddisom Alla. biex ikun jisħoq ilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddija tiegħek mulli għandna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin midwejja ta' issa u ngawdu lina ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażinu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlawa fost tajja tas-sema, itfa bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern nix-xitan u l-ispirti żina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp Slimalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Għadde Giuseppe kun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja, għaqlana l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, اطلب علينا. San Sebastian Martri, اطلب علينا. Santo Rocco, اطلب علينا. San Paul Missirna, اطلب علينا. San Publio, اطلب علينا. San George Preca, اطلب علينا. Beato Nazio Falzon, اطلب علينا. Beata Addeodata Pisani, اطلب علينا. intom qaddisin protetturi tagħna. اطلبوا لله لينا.
Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk nħossu fina bla għeda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artaqal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.